L-avukat ta' Nicolette Girshi giddeb lil kummissarju Angelo Gafa mhuwiex veru li fil-każ ta' Nicolette Girshi ma setgħux jieħdu passi, il-korp seta' jmexxi kien żball kbir min-naħa tal-Pulizija. U ma' dawn id-dikjarazzjonijiet li għamel ma' Net News l-avukat Joseph Borda li kien l-avukat tal-mara li inqatlet fis-swatar nhar it-tnejn li għadda mill-Irlandiż Edward Johnston. Dikjarazzjonijiet li għandhom piż kbir u li waqqgħu kompletament dak li qal il-kummissarju Gafa. Din hija crime. Sawa li l-Pulizija tista' tmexxi ex officio ma tridx il-rapport tal-vittma. Jiġifieri di li jiġi kummissar tal-Pulizija u jgħid li di għamlet biex harassment reports qisu biex xi ħaġa normali u ma jsir xejn. Dak huwa żball kbir. Il-Pulizija meta jkollha r-rapport ta' harassment huwa crime ta' ex officio. Ħalma nagħmlu f'kull każ il-vittma intalbet biex tpoġġi għal risk assessment ma' risk assessors tal-appoġġ iżda insistiet li ma kienx qed tara li hija f'riskju u l-rapport tagħha kien ibbażat fuq insulti u fastidju. Risk assessment ma sarx. M'għandux bżonn il-kunsens tal-parti biex jipproċedi. Jiġifieri il-Pulizija setgħu min jeddhom jieħdu passi. Għal dan il-kliem tal-avukat Borda Angelo Gafa ma wieġeb assolutament xejn, skiet totali mill-Kummissarju tal-Pulizija li mill-ġdid qed tikber il-pressjoni fuqu għal mod kif ħallas sezzjoni li timmaniġġja rapporti tal-vjolenza domestika mingħajr riżorsi. Bl-avukat ta' Nicolette Girshi insisti li hemm bżonn tiġi aġġornata s-sistema kollha. Ikolli każijiet fejn isir risk assessment. Il-każ jiġi determinat low risk. Il-persuni meta jkun low risk ma jkollux il-qorti mill-ewwel ġiet l-ewwel qorti sena u nofs wara u ġieli sitwazzjoni tkun. Dan jgħixu fl-istess dar. Jiġifieri il-low risk joħroġ mill-assessment ta' social workers tal-appoġġ tal-Pulizija. Jiġifieri s-sistema tħares kif tħares lejha għandha bżonn tiġi reviewed waħda sew. L-istess sentiment kien espress mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li dakinhar li ħarġu dawn l-aħbarijiet ċokkanti stqarbla tlaqliq li s-sistema falliet mill-ġdid u li anke l-Ministru tal-Intern Byron Camilleri għandu jġorr responsabilta. Il-funeral ta' Nicolette Girshi se jsir is-Sibt filgħodu fil-Knisja tal-Ħniena Divina fin-Naxxar.